L-Europarlamentari Laburista Louis Grech jgħid li hemm bżonn ta' azzjoni biex id-drittijiet tal-konsumaturi jkunu mħarsa u bekk tinkiseb lura l-fiduċja fis-suq tal-assikurazzjoni. Louis Grech jgħid li l-kumpaniji tal-assikurazzjoni għandu jkollhom fondi biżżejjed biex jipproteġu lill-konsumatur. L-Europarlamentari Laburista talab għal aktar trasparenza billi tkun imtejba s-supervizjoni tal-iskemi ta' assikurazzjoni. Il-fatt li ma teżisti l-ebda koordinazzjoni fl-assikurazzjoni fost l-Istati membri qed wassal għal ineffiċjenza u nuqqas ta' protezzjoni għal policy holders. Louis Grech talab li l-kumpaniji tal-assikurazzjoni għandhom ikunu obbligati bil-liġi li jipproteġu aktar lill konsumaturi fi żmien meta l-konfidenza fl-istituzzjonijiet finanzjarji hija waħda baxxa. Dan jista' jwassal ukoll għal kompetizzjoni iktar ħarxa fost kumpaniji tal-assikurazzjoni fost il-pajjiżi membri li waslu għal prezzijiet aktar kompetittivi u titjib fis-servizz provdut lill-konsumatur.